Il-Gvern Malti jixtieq isawwar ir-rabtiet mill-qrib mal-Università ta' Malta. Meta l-erba wara nofsinhar iltaqa' mar-Rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Juanito Camilleri u l-Kunsill tad-Dekani, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din kienet biss l-ewwel minn numru ta' laqat li għandhom jiżviluppaw forma ta' dialogu permanenti bejn iż-żewġ naħat. F'kemtejn qabel ma saret laqa privata bejn il-Prim Ministru u l-Università, il-Professur Juanito Camilleri qal li din il-laqa ntalbet mill-Kunsill tad-Dekani li wrew ix-xewqa li jitkellmu miegħu dwar l-idejat li l-Gvern għandu għall-Università. Ir-rettur tal-Università ddeskriva din il-laqa bħala waħda storika. Huwa spjega l-importanza li jibqa' jsir sforz kbir sabiex Malta tkun pass il quddiem minn pajjiżi oħra. Fl-istess ħin semma l-bżonn ta' pjanar b'saħħtu skont il-bżonnijiet tal-pajjiż u l-limitazzjonijiet finanzjarji tiegħu. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif xtaq li preżenti miegħu għal dan l-avveniment importanti ikun hemm dawk li fl-aħħar mill-aħħar għandhom sem sinifikanti biex jittieħdu deċiżjonijiet ewlenin. Fil-fatt preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u Innovazzjoni Stefan Bontempo, kif ukoll iċ-Chairman tal-Malta Enterprise Mario Vella.